Il-Kumitat tal-Abbozzi tal-Liġijiet beda jiltaqa' l-ħamis wara nofsinhar biex jiddiskuti l-liġi dwar iż-żwieġ ugwali. Il-Gvern żamm sod ma' dak li ħabbar il-Prim Ministru fi stadju ta' plenarja li fuq kwistjoni ta' ugwaljanza m'hemmx kompromess. Kien sa mill-bidu tal-Kumitat li l-Ministru Helena Dalli għamlet dan ċar wara li l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco prova jagħmel emendi li jmorru kontra l-prinċipju tal-lingwaġġ newtrali biex titneħħa kull idea ta' diskriminazzjoni. Però il-mod li qed invarjaw hu billi qed inżidu x-xelta flok ma nagħmlu għażla uniformi għal kulħadd. Però bl-ebda mod ma tiġi intiża jew interpretata bħala illi trid tnaqqas il-kunċett tal-gender equality. Aktar rimarki? L-Onorevoli Helena Dalli. Jiena ma naqbilx mal-kelma xelta hawnhekk mhux xi supermarket. Aħna qegħdin ngħidu rridu diċitura illi hija gender neutral. Dan l-argument sar fuq diversi emendi fejn l-Oppożizzjoni żammet ma' dak li qalet fil-plenarja u bdiet tipprova tbiddel il-lingwaġġ fil-liġi b'mod li l-persuni LGBTIQ jitniżlu fit-tielet kategorija. Għal kull darba l-membri tal-Gvern spjegaw kif dan kien imur kontra l-ispirtu tal-liġi u għalhekk id-diskussjoni ssoktat billi ttieħed vot fuq kull emenda. Il-Kumitat se jkompli jiddiskuti tul il-jum tal-ġimgħa.